ريكو أكولينا żagħżugħ ta' 24 sena, kun tistabbli fil-Korp tal-Pulizija ta' Malta, membru tal-Scouts, deskritt minn ħafna bħala ġentlom u ġuvni ta' qalbi kbira. Fl-isfond ta' bnadar mezzasta, bosta qraba, ħbieb u kollegi, inġabru fil-Knisja Arċipretali tal-Mellieħa sabiex ifakru l-ħajja ta' Rico u jisilmulu għall-aħħar darba. Qabel il-funzjoni reliġjuża sar korteo li għadha mit-toroq tal-Mellieħa, il-lokalità li Rico Aquilina kien tant attiv fiha. Il-vjaġġ beda mill-Isptar Mater Dei fejn it-tebut tiegħu kien skortat minn membri tal-Korp tal-Pulizija u minn ħbieb tiegħu tal-Off-Roads. Aktar tard, il-proċessjoni komplet minn triq il-parroċċa, akkumpanjata mill-Malta Scouts. Fil-waqt li għall-aħħar parti tal-korteo, it-tebut ġie mirfuh minn membri tal-Korp tal-Pulizija bħala sinjal ta' rispett lejn il-kollega tagħhom. Tul il-korteo nstemet il-banda tal-Scouts u ngħata salut, hekk kif il-familja xtaqet li l-ġurnata ma tkunx waħda tal-luttu biss, iżda ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Rico. Il-qraba pillaw ukoll il-dawk li attendew biex ma jilbsux l-iswed. Minflok fjuri, il-familja talbet biex min jixtieq jagħmel donazzjoni lil Puttino Cares b'kaxxa apposta mqiegħda fil-Knisja għal dan il-għan. Fl-omilija, s-saċerdot tkellem dwar l-uġieħ li ġib magħha telfa ta' persuna żagħżugħa illi tiġi għall-arrieda u taħsat lil ħafna u rrimarka li quddiem sitwazzjonijiet bħal dawn, ħafna jistaqsu kif u għaliex. Mistoqsijiet il qal il-bniedem mhux dejjem isib tweġiba lihom, għalli tweġiba tista' tinstab biss permezz tal-fidi u tal-fiduċja fit-tubija ta' Alla. Filwaqt li fakkar li jekk Alla tal-bniedem il-ħajja, jista' jagħtih ukoll il-ħajja ta' dejjem. Fost il-messaġġi li xterdu fuq il-mezzi soċjali, ħafna deskrivew lil Rico bħala persuna li kienet tgħix għall-oħrajn u li kienet tħalli marka kull fejn tmur. Ħbieb tiegħu appellaw sabiex kulħadd jingħaqad fit-talba lieħu għall-familja tiegħu. Filwaqt li talbu lil Madonna tal-Mellieħa illi Rico kellu devozzjoni kbira liha sabiex tibqa' tħares fuqu u tagħti l-kuraġġ lil maħbubin tiegħu. Oħrajn selmulu permezz ta' versi li fakru d-daħka tiegħu, il-ħeġġa sabiex jitgħallem, il-ġenerożità tiegħu u l-vojt kbir illi ħalla warajh.